Kienu ħafna li reaġixxew għal portafoll li ngħata nominat Malti għal Kummissarju Ewropew Glenn Mikallef li se jkun responsabbli mill-oqsma taż-żgħażagħ, il-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. Fil-fatt il-Prim Ministru Roberta Bella spjega li hu sodisfat b'dan għax ribat messaġġ b'saħħtu ħafna min-naħa tal-Kummissjoni li hu l-istess mal-messaġġ li bat il-Gvern Malti. Proposta ta' Glenn biex ikun il-nominat ta' Malta bħala Kummissarju fil-Kummissjoni Ewropea kienet xprunata mit-twemmin b'saħħtu li għandi fl-abbiltajiet taż-żgħażagħ u tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Jiġifieri jiena qatt ma kont lest naċċetta il-fattur li limitattiv li jagħmlu xi wħud tal-età. Għalija Glenn kellu l-arfin tekniku biex jokkupa dan ir-rwol, dan ġie rikonoxxut issa mill-President tal-Kummissjoni wkoll, però anke fl-assenjazzjoni tad-dekasteru li tagħtu. Fis-tqarrija l-Gvern Malti wkoll innota b'sodisfazzjon li n-nominat ta' Malta intlaqa mill-President tal-Kummissjoni Ewropea u ġie fdat bil-portafolli ħalli impatt fuq dawk li huma l-preżent u l-futur tal-Unjoni Ewropea. Ingħad li Mikallef qed jingħata l-portafoll b'temi importanti li pajjiżna dejjem imbotta fuq l-aġenda nazzjonali u dik Ewropea waqt li jimplementa bidliet importanti li waslu għal riformi li taw aktar vuċi. Il-Gvern żied jgħid li jemmen li ż-żgħażagħ huma l-katalisti tas-suċċess tal-lum u ta' għada. Iżda mhux biss, la darba l-ġenerazzjonijiet flimkien mal-isport u l-kultura huma aspetti importanti oħrajn favur il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Gvern jinnota kif in-nomina żagħżugħa ta' pajjiżna qed tiġi fdata portafoll importanti għal futur ta' ċittadini Ewropej u jħares il-qudiem li jkompli jaħdem mal-Kummissjoni Ewropea favur il-ġid komuni ta' ċittadini kollha tal-Istati Membri. Anka l-Partit Laburista awgura lil Mikallef li sejjaħ il-portafoll li natalu bħala wieħed importanti li qed jiġi fdat f'idejn vuċi b'saħħitha u żagħżugħa minn Malta. Intqal kif dan jiexet li Gvern Laburista ta' bilħaq jemmen fiż-żgħażagħ, fil-kultura u l-isport li huma importanti fl-iżvilupp tal-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna. Il-Partit Laburista qal ukoll li hu ta' dispjaċir li minflok ferħet li l-Kummissarju nominat ta' pajjiżna jista' jkun il-vuċi tal-ġenerazzjoni żagħżugħa, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġet tattakka lil Prim Ministru li ressa isem Glenn Mikallef. Atteġġjament mill-Oppożizzjoni li fi kliem il-Partit Laburista u insulta żgħażagħ in ġenerali. Il-Partit Laburista appella li l-Oppożizzjoni ma tkomplix taqa' livelli baxxi iżda tagħmel sforz biex tintrefa' l fuq mill-partiġjaniżmu li dejjem ifissata fuqu. Intant il-Partit Laburista awgura li Glenn Mikallef għal pass li jmiżżu dan il-proċess biex ikompli jagħmel lil pajjiżna kburi b'ħidma importanti fih dan il-Kummissjoni Ewropea. Anka żgħażagħ Laburisti laqgħu l-aħbar u qalu li Mikallef se jkun katalist importanti biex tonqos id-diskrepanza li teżisti bejn il-ġenerazzjonijiet. Il-Fera Laburista qalet li dan hu pass importanti biex iż-żgħażagħ jingħataw pjattaforma aktar b'saħħitha fuq livell Ewropew u din id-deċiżjoni xhieda ċara ta' kif iż-żgħażagħ huma l-mexxejja tal-preżent. Konvinta wkoll li Mikallef se jkun rappreżentant denju.